L-għodwa tajba. Illum l-4 ta' Novembru nilqankom għal-Quddisa ta' kuljum illum immexxija minn Patri Alex Xerri, Karmelitan, li ġie ordnat saċerdot 22 sena ilu. Illum il-Knisja tfakkar lil Sant'Andrija Dunglak u sħabu l-Martri. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla, l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Illum kif smajna il-Knisja tagħmel it-tifkira ta' Sant'Andrija Dunglak, kien saċerdot dioċesan illi sofra il-martirju f'Hanoi fl-1839. Huwa wieħed mill-117 il-martri fosthom 8 sfijiet, ħafna saċerdoti u lajċi ta' kull età illi bejn l-1625 u l-1885 f'diversi pajjiżi illi llum jiffurmaw il-Vjetnam ma ridux jiċħdu il-fidi u ħadu il-mewt għal Kristu. Dawn ħutna il-martri tal-Vjetnam ġew ikkanonizzati mill-Papa San Giovanni Paolo II fl-1988. Illum ukoll ninaqdu ma' Monsinjur Arċisqof Charles Scicluna feluq id-9 snin mill-ordinazzjoni episkopali tiegħu u nitolbu lill-Alla għalih. Ħuti biex inħejju ruħna sew għal din il-Quddisa ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna u nindmu minnhom. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jien għadni btħafna bil-ħsieb bil-kliem bil-emil billi ħallejt dmirijieti ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-Imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil Mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. O Alla, għajn u bidu tas-seta li għandu kull minnu missier. Inti żammejt sħaħ sat-tixrid tad-demm fil-fedeltà lejn is-salib ta' ibnek Ġesu lill-qaddisin martri Andrija u sħabu tal-Vjetnam. Bit-talb tagħhom għalina għamel li nissejħu nkunu tassew wliedek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla li miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Daniel. F'dak iż-żmien, is-Sultan Beltassar għamel ikla kbira lill-elf mill-gbarat tiegħu. U quddiem dawn l-elf qabad jixrob l-inbit. Kif daq l-inbit, Beltassar bagħat iġib it-tazzi tad-deheb u tal-fidda li missieru Nabukodonossor kien ġib mit-Tempju ta' Ġerusalemm biex minnhom jixrob is-Sultan u l-gbarat tiegħu, in-nisa tiegħu u l-konkubini l-oħra li kellu. Imbagħad daħlu t-tazzi tad-deheb li kienu nġibu mis-Santwarju ta' Alla f'Ġerusalemm.
u minnhom xorrob is-sultan u gbaratu, in-nisa tiegħu u l-konkubini li kellu. Xorbu l-inbit u faħru l-allat tad-deheb u tal-fidda, tal-bronż u tal-ħadid, tal-injam u tal-ġebel. Minnu fih ħarġu swaba ta' id ta' bniedem u bdew jikdbu biswiet il-gandlier fuq il-ġir tal-ħajt tal-palazz tas-sultan. Is-sultan ra dik lied miftuħa u tikteb. Imbagħad is-sultan wiċċu tbiddel u ħsibijietu ħasduh. Il-ġogi ta' ġenbejh inħallu u l-kubtejh bdew jħabtu ma' xulxin. Imbagħad daħlu lil Daniel quddiem is-sultan. Is-sultan qabad jgħid lil Daniel: Inti u Daniel min ulied lit-turufnati ta' Ġuda dawk li s-sultan missieri kien ġib minn Ġuda? Jien smajt fuqek li inti għandek fik l-ispirtu tal-Allat u li fik instab dawl, għaqal u werf li ma bħalu. Jiena smajt fuqek li inti tista' tagħti tifsir u tħoll problemi tqal. Issa jekk tista' taqra l-kitba u tarrafni t-tifsira tagħha, inti tilbes il-porpra u kullana tad-deheb ma' għonqok u tkun it-tielet fil-ħakma tas-saltna. Imbagħad Daniel wieġeb u qal quddiem is-sultan: ħajibqgħu għalik ir-rigali tiegħek u d-doni tiegħek agħtihom lil ħaddieħor. Madankollu l-kitba naqra ilu lis-sultan u nagħtih it-tifsira tagħha. Inti rrid titolla fuq sit ismewwiet. Ġabulek quddiemek it-tazzi tat-tempju tiegħu u minnhom xrobt l-inbit int u l-gbarat tiegħek, in-nisa tiegħek u l-konkubini li għandek u faħħart l-allat tal-fidda u d-deheb, tal-ħadid u tal-ħatab li la jaraw, la jisimgħu u lanqas jarfu. Imma lill-Alla li fideh tinsab ħajtek u triqatek kollha inti ma tajtux ġieħ. Imbagħad minn quddiemu kien mibgħut tarf ta' id u kitba, din li nkitbet. U din il-kitba li nkitbet, Mene, Teqel, Parsin. It-tifsira tal-kliem hija din: Mene, Alla għadt il-jiem ta' saltnatek u temma. Teqel, inti żint fil-miżien u kont misjub nieqes fil-piż. Parsin, saltnatek hija maqsuma u mogħtija lill-Medi u lill-Persjani. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali. Faħruh u għolluh fuq kollox għal dejjem, flimkien. Faħruh u għolluh fuq kollox għal dejjem. Birku xemx u qamar il-mulej, flimkien. Faħruh u għolluh fuq kollox għal dejjem. Birku kwikeb tas-sema il-mulej, flimkien. Faħruh u għolluh fuq kollox għal dejjem. Birku xita u nida kollha il-mulej, faħruh u għolluh fuq kollox għal dejjem. Birku irjieħ kollha il-mulej, flimkien. Faħruh u għolluh fuq kollox għal dejjem. Birku naru sħana il-mulej, flimkien. Faħruh u għolluh fuq kollox għal dejjem. Birek naru sħana il-mulej, flimkien. Faħruh u għolluh fuq kollox għal dejjem. Birek bartu ksieħ il-mulej, flimkien. Faħruh u għolluh fuq kollox għal dejjem. Ibqa' fidil sal-mewt, jgħid il-mulej, u jien nagħtik il-kuruna tal-ħajja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa.
F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: jixħtu idejhom fuqkom u jippersegwitawkom, jagħtukom f'idejn il-mexxejja tas-sinagoga u jitfgħukom il-ħabs, u jeħdukom quddiem slaten u gvernaturi minħabba f'ismi. Dan ikun jiswilkom biex tistgħu tagħtu xhieda. U żommu sewwa f'moħħkom, toqgħodux taħsbu minn qabel kif se tiddefendu ruħkom, għax jien nagħtikom kliem u għerf illi kull min ikun kontra tagħkom ma jkunx jista' jqaflu jew imerih. U jitradukom saħansitra l-ġenituri tagħkom, uħudkom u qrabatkom u ħbiebkom. U lil xi wħud minnkom joqtluhom u kulħadd isir jobgħodkom minħabba f'ismi. Imma xara waħda minn raskom ma tintilifx. Jekk tibqgħu sħaħ sal-aħħar, issalvaw ħajjitkom. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Talim tal-Vanġelu nindafu. Kemm hija kelma ta' kuraġġ, imma fl-istess ħin imma wkoll kelma qawwija, din il-kelma li għadna kemm smajna fil-Vanġelu li għadna kemm qrajna, il-kelma ta' Ġesu. Kelma li mingħajr ma rridu tħassibna, għaliex hawnhekk Ġesu qed isemmi persekuzzjoni. Qed isemmi illi saħansitra l-istess eżies persuni li aħna ngħixu magħhom, li huma qraba tagħna, li huma wkoll ħutna, jistgħu jaslu jippersegwitawna. X'qed jgħidilna Ġesu hawn? Illi fil-ħajja kif ilkoll nafu u hawnhekk qed insellem lilkom ukoll eżies ħutna li tinsabu għaddejjin minn mumenti tqal u ibsin fil-ħajja tagħkom minħabba l-mart, minħabba anki din il-pandemija hawnhekk insellem b'mod partikulari lil dawk li huma fi kwarantina. Ġesu qed jgħidilna taqtawx qalbkom, jiena magħkom, jiena niddefendikom, jiena nagħtikom kliem biex intkom tkunu tistgħu tirbħu. X'qed jgħidilna li ħa nirbħu Ġesu? Għaliex ħafna drabi l-persekuzzjoni ħuti li qed isemmi Ġesu hawn fil-Vanġelu ta' San Luqa li għadni kemm qrajt, tista' wkoll tiġi ħafna drabi minn ġewwa fina. Jistgħu jkun hemm mumenti kif ġiġa semmejt fil-ħajja tagħna li dawn il-mumenti saħansitra jaslu biex idajfunna l-fidi, biex insaqsu fuq il-fidi. U allura Ġesu hawnhekk qed jgħidilna ċaru tont: jiena sa niddefendikom, jiena se nkun magħkom, jiena qiegħed magħkom. Jiena huwa dak li nieħu ħsiebkom jekk tibqgħu sħaħ sal-aħħar, jekk tibqgħu temmnu fija. Aħna ħuti kif qed nagħmlu llum kull darba li niċċelebraw it-tifkira ta' xi martri, dan jimlina bil-kuraġġ. Għaliex min huma l-martri? Huma dawk li taw xhieda sat-tixrid tad-demm tal-fidi tagħhom f'Ġesu. Għandna llum il-Knisja tippreżentanna lil dawn il-martri tal-Vjetnam. Dawn il-martri li ma beżawx għal tul ta' żmien ġewwa l-Vjetnam jagħtu xhieda tal-fidi tagħhom f'Ġesu. L-istess kelma li għadna kemm qrajna fil-Vanġelu. Jitfgħukom il-ħabs, jieħdukom quddiem is-slaten, jisawtukom, saħansitra joqtlukom, imma jibqgħu sħaħ sal-aħħar. Dak li qed jistedinna li nagħmlu Ġesu. U hawnhekk forsi nidħlu fir-riflessjoni aħna wkoll, mod partikulari kif diġà ċennajt. Intom li qegħdin f'qiegħ ta' sodda, li qed tgħixu l-mart tagħkom, mhux biss b'rassenjazzjoni, imma maqudin mas-salib ta' Ġesu. Iftfgħu il-ħarsa tagħkom fuq Ġesu kurċifiss. Ħallu din il-kelma li qalilna llum fil-Vanġelu tagħtikom il-kuraġġ u tqawwikom.
biex nibqgħu sħaħ sal-aħħar fil-fidi tagħna. Ħuti eżi sejjew nitolbu llum il-mulej Alla li jista' kollox, illi minnu tiġi kull għotja tajba u kull don perfett, biex bit-talb ta' dawn għall-martri tal-Vjetnam illi ħadu l-martirju għall-istqarrija tal-isem qaddis tiegħu, aħna niksbu ħelsien tas-sew, saħħa u qawwa f'kull tiġrib. Qawwi u kattar mulej lill-Knisja tiegħek, żomma taħt lid setana tiegħek, ħatoħroġ dejjem rebbieħa fuq kull tiġrib li jinqanqlu kontra tagħha is-setat tal-ħażen, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Saffi id-dinja minn kull talim qarrieqi, ħoll l-irbit tal-ħażen, għati is-salvazzjoni lil kulħadd, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għati il-mistrieħ ta' dejjem lil dawk kollha li f'din id-dinja ħabirku għal kobor tas-saltna tiegħek fost il-bnedmin, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ejn lil dawk li huma mġarbin minħabba f'ismek biex bit-tiġrib tagħhom jaqilgħu il-paċi għall-Knisja tiegħek f'pajjiżhom, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Allimna inħobbu lil dawk li jaħrunna u mpattu bil-ġid id-deni illi jagħmlunna, nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fiskiet namlu it-talb personali tagħna. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, kif tajt lil martri tiegħek tal-Vjetnam li jbatu għal Kristu, għati lilna l-grazzja li matul ħajjitna kollha qatt ma nibżgħu nistqarru il-fidi tagħna fik. Dan nitolbuh bi Kristu Sidna. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' Missier Qaddis id-doni li qegħdin nofrulek, aħna nagħtu ġieħ lil qaddisin martri tal-Vjetnam biex fost it-tiġrib ta' ħajjitna f'din id-dinja nibqgħu dejjem fidili lejk u noffru lilna nfusna bħal vittma li toġbok bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżuħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna illi dejjem u kullimkien irrodulek ħajr. Għaliex il-martri tal-Vjetnam ħadu l-martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demmhom jagħtu xhieda tal-emejjer tiegħek tal-għaġeb meta turi l-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha sewwa sew fejn hemm id-dgħajjef. Issaħħaħ lil min hu nieqes mill-ħila
biex ikun jista' jixhet għalik bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nifqu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda intennu lill-kobor tiegħek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti il-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati, ħa il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġarat il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu qal: ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru il-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej ħobs ta' ħajja u kalċi ta' salvazzjoni. Irrodulek ħajra x'oġbok tilqana għaw quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna illi raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mbirka Alla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, il-martri tal-Vjetnam u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu flimkien ħuti it-talba li għallimna Ġesu għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li titint kif is-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna, nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, nagħtikom islim tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, tjaslimu l-għaqda li jien trid fiha int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. U l-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Paċi magħkom.
ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi id-dnub tad-dinja, ħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf, u lej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Għajt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal-ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal-ħajja ta' dejjem. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Issa li tmajtna minn ħobża waħda, fit-tifkira tal-qaddisin martri tal-Vjetnam, fiċ-ċokontana nitolbuk, Missier, biex nibqgħu dejjem maqudin flimkien f'imħabtek, ħalli jkun jisħoq inna l-premju tas-sabar fil-ħajja ta' dejjem, bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. U jberikkom Alla illi jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej, inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddisa tal-lum immexxija mill-Patri Karmelitan Alex Xerri. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Bħalissa l-Knisja f'Malta bdiet it-tieni sena tal-proċess ta' tiġdid biex tkompli tkun knisja li tisma', li tilqa', li takkumpanja u li toħroġ. Għal aktar dettalji żur vjaġġ.knisja.mt. Grazzi tal-inqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna, eħlesenna u jaqaf magħna. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik isma' talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern,
ħulġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Naħsbu fl-ewwel misteru minn tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-denja ammen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija il-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija il-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. It-tieni misteru minn tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu tela is-sema. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li titint kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-denja ammen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija il-mulej miegħek. Birk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija il-mulej miegħek. Birk inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Slima lik Marija, bi grazzja mimlija il-mulej miegħek.
Imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja memlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja memlija il-mulej miegħek. Birk inti fost in-nisa, mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. It-tielet misteru tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu bat l-Ispirtu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikolli titint kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-dubitna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bi grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bi grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Ir-raba misteru minn tal-glorja, meta Sittna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u l-ġisem. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikolli tritint kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubitna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja memlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja memlija l-mulej miegħek. Birk inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja memlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bi grazzja memlija l-mulej miegħek.
Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija il-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim Amen. għalik Marija, bi grazzja mimlija il-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija il-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija il-mulejmiek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Il-ħames u l-aħħar misteru minn tal-Glorja, meta Sitna Marija ġiet inkurunata mis-Santissima Trinità. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif issemmek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-dubitna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmiek, birk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmiek, birk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmiek, birk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmiek, birk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmiek, birka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmiek, imbirka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmiek, birka inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tama tagħna, slim għalik, lilek ingħajtu, għaliex aħna t-turufnati u li teva, lilek li tniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, u urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuftijek, o ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Amen. Nitolbu skont l-intenzjoni tal-Papa. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif issemmek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bi grazzja mimlija l-mulejmiek,
Berkinti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu għal Monsinjur Arċisqof illum fl-anniversarju tal-ordinazzjoni episkopali tiegħu biex il-mulej jkompli jgħinu fil-missjoni li jafdalu fidejh bħala raj u missier tagħna. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Niftakru f'ħutna il-mejtin. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattalb tagħna. Kristu il-qattalb tagħna. Missier etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla lina. wieħed. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Om Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xebbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina ta' Alla. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om u xebba. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħdina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Avorju. Itlob għalina. Dar tad-deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-mitimbin. Itlob għalina. Faraġġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana imtella is-sema. Itlob għalina. Sultana tar-Rużarju imqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja. Ħen għalina. Itlob għalina qaddisa Om Alla. Biex jkun jissoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatilinna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu.
San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-dimonju. Irażnu Alla, nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra illi jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe, slim għalik, ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek, Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll, mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santu Irrokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazju Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna, Itolbu l-Alla għalina. martri tal-Vjetnam, itolbu għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetinna l-fidwa tiegħek, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb imqadsa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Giuseppe arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.